Min din il-ġimgħa stess jibda jingħata l-ewwel servizz mill-Pawla Health Hub ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Ġewwetti Nabela waqt li kien qed jitkellem fl-estimi finanzjarji tal-budget tal-Ministeru tas-Saħħa għas-sena d-dieħla u qal li f'dan il-ħab ġie installat MRI scanner li se jibda jaqdi lill-pazjenti minn din il-ġimgħa stess. Il-Ministru Abela sostna li kontrarjament għal dak li ġara fl-Isptar Mater Dei li sewa d-doppju ta' dak il-budgetjat u mhux se jarmi flus il-poplu u għalhekk ħadd deċiżjoni li waqqaf il-kuntratt. Ħabbar ukoll li CT scanner portabbli ġdid ġie installat fl-Isptar ta' Għawdex u tnejn li ġej se jibda joffri servizz lill-pazjenti dan sakemm il-Gvern ħejji sala ġdida għal CT scanner ġdid li tiftaħ f'Jannar. Il-Ministru Abela ħabbar ukoll li sal-aħħar tas-sena l-Gvern se jestendi il-Continuous Blood Glucose Monitoring għal kull pazjent bid-diabete tal-ewwel tip ixini l-età tal-persuna. U għarribat tal-kritika tal-kap tal-Oppożizzjoni li pazjenti bil-kanċer huma kostretti jittalbu għal mediċini qal li fl-2023 il-Gvern investa 17 miljun euro u din is-sena għadda 22 miljun euro diġà lill-Malta Community Chest Fund biex tkun tista' tixtri dawn il-mediċini. Ħabbar il-Gvern għaddej b'diskussjoni mal-President ta' Repubblika sabiex mis-sena d-dieħla il-funzjoni li titratta ċerti mediċini tal-kanċer lil pazjenti tgħaddi fidejn il-Ministeru tas-Saħħa. U l-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Adrian Delija qal li l-poplu mhux qed jinqeda mis-sistema tas-saħħa u qal li s-settur huwa mifni minn skandli u nuqqasijiet fosthom l-iskandlu marbut mas-serq ta' identitajiet tal-pazjenti. Semma l-Pawla Health Hub li qal li kellu jkun proġett kbir iżda li sal-lum għal kemm imħallas u mibni għadu mhux jiffunzjona. Kompla jgħid li l-Gvern nefa' 10.6 miljun euro fuq pjani u pjanti għal Dipartiment ta' Outpatients biex imbagħad iddeċieda li dan il-proġett ma jsirx.